Il-Banda San Filip f'Ħażebbuġ qed iżżanżan ir-restawr tal-faċċata tal-gażin storiku tagħha. Il-proġett sar b'fondi Ewropej mill-Programm Leader u l-iskema NGO Co-Financing Fund. Il-binja li tinsab fil-qalba tal-lokalità u li partijiet minnha jmorru lura l-aktar minn 300 sena kienet teħtieġ intervent fuq il-ġebla u l-aperturi biex tiġi preservata. Konna għandna snin nħossu l-bżonn li nirrestawraw il-faċċata tal-binja tagħna għaliex ovvjament parti minna għand iktar minn 300 sena u kien jinħass il-bżonn sija fejn għandu x'jaqsam aperturi u sija fejn għandu x'jaqsam il-ġebla biex nkunu nistgħu nippreservawha peress li wkoll qiegħda fiċ-ċentru ta' Ħażebbuġ. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia qalet li dan l-investiment juri kif il-Gvern qed jappoġġja lis-settur volontarju u l-preservazzjoni tal-wirt kulturali. Il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Malti għall-Volontarjat Mauro Pace Paraskandolo għalli l-iskema NGO Co-Financing Fund qed tgħin lil laqdiet jinvestu fi proġetti ta' kwalità li jtejbu l-ispazji tal-komunità. Għal-Banda San Filip il-proġett huwa kruċjali biex titħares l-identità storika tal-binja. Apparti l-fondi minn din l-iskema l-Banda San Filip ibbenefikat ukoll minn 3 skemi oħra mirati għall laqdiet volontarji.